se niġu lura b'saħħitna aktar minn qatt qabel, se nkunu aktar viġilanti fuq il-gvern, se nkunu qegħdin nagħmlu d-dmir tagħna u dak li huwa iswed se ngħidulu iswed, dak li huwa abjad se ngħidulu abjad u ħadd u qatt mhu se jirnexxielu b'xi mod idajjef il-ħidma tagħna bħala Partit Nazzjonalista. Messaġġ b'saħħtu mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista li saritlu minn George Vital Zammit fejn qal li jixtieq iġib aktar bidla fil-partit anke fl-isfond tal-istħarriġ illi sar mill-Malta Today. Poplu jridna il-partitarji tagħna wkoll iriduna li nkunu grupp b'saħħtu, grupp maqut, ma jieħdux pjaċir bil-battibekki ta' bejnietna, però jriduna wkoll u jriduni wkoll li nieħu dawk id-deċiżjonijiet meħtieġa fil-moment opportun. Bernard Grech qal li huwa konvint li meta partit ikun imżewwaq b'diversi ideat wieħed ikun jista' jażel l-aħjar direzzjoni. Tant li ftit tal-jiem ilu komplew jissaħħu il-clusters li kien waqqaf l-ex-kap Adrian Delija. Il-mument li aħna nwarbu ideat ifisser li aħna naqqas aħna lesti illi nisimgħu. U allura tajjeb iva li konna partit li kollu ideat differenti, però mbagħad irid ikollok pożizzjoni waħda ċara u direzzjonali ħalli anke nkunu min qiegħed isegwina il-poplu ikun jaf eżattament aħna x'inhi l-pożizzjoni dwar suġġett partikolari. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-importanza ta' relazzjoni b'saħħitha mal-mexxejja Ewropej fih dan l-EPP. Importanti ħafna li konna dawn il-kuntatti tajbin għaliex jiena determinat illi mhux biss insaħħaħ il-partit imma anke naħdem biex insaħħaħ ukoll isem pajjiżi. Fis-sfond tal-pandemija, Bernard Grech qal li jrid ikun hemm iktar sorveljanza fil-portijiet ħalli l-varjanti tal-COVID-19 ma jeslux f'pajjiżna. Dan sabiex is-sagrifiċċju u l-ħidma kollha li saret ma tisfumax fix-xejn. Dwar il-kuntratt ta' San Vincenz de Paul, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa ċar li hemm nuqqasijiet serji bil-gvern jibqa' ċas quddiem dan il-każ. Dwar dan il-każ ta' San Vincenz de Paul irid jerfa' ir-responsabilità politika għaliex huwa ċar li hemmhekk kien hemm nuqqas sostanzjali. Meta nkun fil-gvern, jekk jiena nkun fil-gvern, se nkun qed nara li dawn il-problemi sistematiċi, il-kuntratti kollha dubjużi iridu jiġu investigati. Bernard Grech qal li huwa ċar li Robert Abela huwa kontinwità ta' Joseph Muscat. Robert Abela fejn jista' jikkontrolla kuntent, fejn ma jistax jikkontrolla jattakka. Kif jagħmel fuqna? Meta jarana b'saħħitna, meta jarana mexjin il qudiem jattakkaw. Dak ifisser li aħna qegħdin nagħmlu differenza. Fost il-proposti li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi għal gżira Awċija hemm dik li jkun hemm iktar opportunitajiet ta' xogħol għaż-żgħażagħ Awċin. Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit tal-edukazzjoni fejn ta' opportunitajiet ġodda lil kulħadd. Irridu ninvestu bis-serjetà biex ikollna aktar għalliema ta' kwalità u dan nagħmluh ukoll billi nerġgħu nħarsu lejn il-pagi u lejn il-kundizzjonijiet tax-xogħol. Huwa saħaq li l-arti għandha tkun parti integrali mill-edukazzjoni l-istess bħal m'għandu jiġri għall-isport. Fid-dawl ta' dan, Gvern Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech se jkollu Ministru tal-Isport b'iktar investiment għal dan is-settur. Fl-okkażjoni ta' jum l-om, Bernard Grech ma naqax milli jsellem lill-ommijiet kollha, speċjalment lil dawk l-ommijiet li huma ommijiet minkejja qatt ma weldu.